Kif pajjiżna daħal fis-seba' ġimgħa tal-kriżi pandemika ta' COVID-19, riżultati inkoraġġanti kif l-aħħar 24 siegħa fiequ 19 persuna oħra biex issa ammont totali ta' persuni mfejqa tela għal 118. Anħabritu s-Superintendent ta' Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci fil-bulettin mediku li qed wassal ta' kuljum. Bekk allura dawn issa jibqgħu fi kwarantina ħalli jekk inkunu ċerti li huma jkunu qegħdin fiequ u anka li ma jkunx għadhom qegħdin iferxu l-virus. Bekk issa t-total ta' nies li fiequ huwa ta' 118. Minn dawn it-19 in-nies li fiequ kellna 14 minnhom li huma rġiel u 5 li huma nisa. Nerġa' nfakkarkom li jekk tħares lejn l-istatistika tagħna tan-numru ta' każijiet li qed ikollna simili bħalma jkun barra minn Malta, il-maġġor parti kienu rġiel. Il-Professur Gauci spjegat li 5 minn dawn kienu ta' età fl-20ijiet, 4 fit-tletinijiet, 4 fl-40ijiet, 3 fil-50ijiet u 1 fit-80ijiet. Waħda minnhom kienet qed tiġi rikoverata fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Fil-waqt li ħabret każ ieħor ġdid li rriżulta pożittiv għal virus minn 787 swab test li twettqu fl-aħħar 24 siegħa. Bekk il-każijiet totali ta' coronavirus f'pajjiżna laħqu l-427 b'dawk attivi meta nqisu l-infejqa u 3 fatalitajiet huma ta' 306. Il-każ ġdid u ta' tfajla barranija kif għat-tieni jum konsekuttiv ma ġie rrapportat l-ebda każ ta' Maltin. Madankollu żagħżugħa kienet għadha qed tmur għax-xogħol. Il-każ li kellna li ġie pożittiv mill-bieraħ llum huwa ta' marra ta' nazzjonalità mis-Serbja ta' 29 sena li hija residenti u taħdem hawn Malta u din fi 17 ta' April bdiet bis-sintomi ta' deni u ġeħ fil-ġogi ejja u ġeħ ta' ras. Din għamilniela it-test u ħareġ pożittiv, aħna għamilna l-investigazzjoni tagħna fuq dan il-każ u sibna li kienet qiegħda tmur fuq ix-xogħol waqt li bdew is-sintomi, allura għamilna il-contact tracing tagħna fuq l-impjegati tagħha, din taħdem f'kumpanija li hija privata u allura ma kellix anqas kuntatt ma' klijenti barranin. Is-Superintendent ta' Saħħa Pubblika tenniet l-appell illi minkejja l-ammonti jidhru li huma żgħar xorta kulħadd għandu jibqa' attent u jsegwi d-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa. Nappellalkom biex intom tkomplu iżommu l-attenzjoni fuq din is-sitwazzjoni vera n-numri huma żgħar imma importanti li tibqgħu ġewwa ma toħorġux jekk vera m'hemm bżonn, importanti ħafna li dejjem nipproteġu lin-nies li huma vulnerabbli. Mistoqsija dwar meta nistgħu naraw il-miżuri ta' social distancing rilassati ftit hija saħqet li dan isir meta s-sitwazzjoni tkun waħda stabbli. Madankollu insistiet li għandhom jissaħħu aktar it-testijiet u tiżdied il-konkurrenza tal-pubbliku minkejja li s'issa twettqu b'kollox 24,042 swab test. Hemmhekk meta mbagħad jibda jiġi deċiż li inti tista' tirrilaxxa xi miżuri milli dejjem saru, importanti li inti tagħżel li huma miżuri ma tistax taqbad u tneħħi l-miżuri kollha f'daqqa waħda. Ma rridu wkoll konkurrenza mill-pubbliku li dawk kollha li huma jkollhom xi kwalinkwa sintomi li dejjem qegħdin insemmu aħna li huma jkollhom xi suspett mill-ewwel ikellmuna. Il-Professur Gauci spjegat ukoll li qed jiġi nnotat li malli jasal tmiem il-ġimgħa is-swab tests qed jonqsu minħabba li għal xi raġuni jew oħra il-persuni jħassru l-appuntament tagħhom. Spjegat li persuna xorta għandha żomma l-appuntament tagħha anke jekk tara li s-sintomi jkunu għaddewla ta' minħabba l-fatt li minkejja li s-sintomi għaddu il-virus xorta jaf jibqa' fuq il-persuna. Qegħdin naraw li sfortunatament li kun hemm nies li nkunu tajnihom appuntament u fil-weekend dawn ma jiġux. Jista' jkun li forsi dawn għax ħassew li s-sintomi marulhom, infatti qegħdin nagħmlu wkoll qegħdin nikkontattjaw il dawn nies ħanaraw għalfejn huma ma ġewx. Waħda mir-raġunijiet għaliex kien hemm minnhom li ħassew li s-sintomi marulhom. Però rridu niftakru l-importanti jekk inti kellek is-sintomi u anke marru lura s-sintomi ġifieri ma titqedħol xejn, xorta importanti li għad-darba bdew is-sintomi tiġi ħalli tagħmlulek it-test għaliex aħna nafu li s-sitwazzjoni qiegħda li inti ħafna minn dawn il-cases li qed ikollna ikollhom is-sintomi u malar jgħaddilhom imma xorta at that stage ikun għadhom qegħdin iġorru l-virus